Kien fl-1990 li Reginald Fava, is-sit tal-Ispiżerija Kemimart, applika l-ewwel darba biex jiftaħ l-ispiżerija tiegħu fi Triq ir-Repubblika l-Belt Valletta. Il-permess ġie konfermat mill-qorti llum 22 sena wara. L-imħallef Lino Farrugia Sacco sostna li meta wieħed ikun konformi mal-liġi għandu jingħata l-liċenzja biex jopera bid-dritt u mhux bi pjaċir, għalhekk qal li ma jistax jifhem x'kien ikkawża dan id-dewmien kollu. Fl-2007 wara 17-il sena mill-ewwel darba li japplika għal dan il-permess, Reginald Fava ġab il-każ tiegħu quddiem il-qorti biex ikun jista' jsemma leħnu kontra d-deċiżjoni tas-Supritendent tas-Saħħa Pubblika. Dakinhar il-qorti kienet sabet li l-Kemimart kellha l-kriterji kollha neċessarji għal permess u taċċarejn ċans biex tinħareġ il-liċenzja, imma xorta baqa' ma sar xejn. Fl-2010 l-Ispiżerija Kemimart kienet bdiet topera minn Triq ir-Repubblika biss bi permess temporanju għaliex minħabba xogħlijiet fid-daħla tal-belt il-post fejn kienet oriġinarjament tinsab l-Ispiżerija ma setax jintuża aktar. Il-ġimgħa li għaddiet sit ta' spiżerija fil-viċin kien improtesta li l-Ispiżerija Kemimart kienet ilha sena topera fi Triq ir-Repubblika mingħajr liċenzja għaliex dik temporanja kienet tagħlaq fit-tmiem l-2010. Il-qorti ddikjarat li qiegħda hemm biex tipproteġi drittijiet taċ-ċittadini mingħajr biża' u għalhekk illum wara 22 sena l-Ispiżerija Kemimart ingħatat id-dritt mill-qorti li topera b'mod permanenti minn Triq ir-Repubblika.